F'jum il-Milied, il-Fondazzjoni Caritas Malta qassmet madwar 850 ikla fid-djar ta' persuni li jinsabu waħedhom jew m'għandhomx il-mezzi biex jorganizzaw ikla għall-familja tagħhom. Din hija s-seba' sena li Caritas Malta qed torganizza attività fejn mijiet ta' voluntiera iddedikaw din il-ġurnata tan speċjali biex iduru ftit mat-toroq Maltin jiferħu l-familji b'ikla tal-Milied f'nofsinhar. Qabel il-pandemija kienet issir ikla kbira fil-Kurja tal-Arċisqof li kienet tospita fuq minn 600 persuna li m'għandhomx qraba ma' min jagħmlu l-ikla tradizzjonali jew m'għandhomx saqaf fuq rashom. Filgħodu ONE żar iċ-Ċentru parrokjali tal-Iklin fejn rajna l-aħħar preparamenti tal-ikel qabel jitqassmu lin-nies madwar pajjiżna. Il-Kordinatur ta' din l-inizjattiva, Debono, spjega x-xogħol hemm wara din l-inizjattiva. Illum li qed jiġri ġej l-ikel minn l-Mezzi Foundation daħal hawnhekk fil-food ħabet jitqassam f'boros kull familja u mbagħad ikun hemm xi 3 jew 4 familja kull karozzi l-erba' boros imorru fil-garaxx jgħaddu l-karozzi minn hawnhekk jiġbru il-basktijiet li se jqasmu huma l-erba' bibien li se jqasmu huma u jmorru jqasmuhom għalna l-Milied u jgħidu hello happy Christmas il-beneficjari. Preżenti ġewwa ċ-Ċentru parrokjali tal-Iklin kien hemm ukoll Julian Saliba li huwa chairperson ta' The Alfred Mizzi Foundation fejn tenna li għalih huwa ta' sodisfazzjon kbir li jista' jgħin daqshekk nies permezz ta' din il-fondazzjoni u l-kollaborazzjoni mal-Caritas. Sodisfazzjoni enormi. Dan huwa l-kulmo tax-xogħolna ta' sena kollha, isol the icing on the cake ngħidlu aħna. Fl-aħħar nispiċċaw is-sena billi llum bejn 800 u 900 ruħ nieħdulhom iklasħuna id-dar, ċoj jieħdulhom il-Caritas. Aħna nagħmlu ħafna viċin il-Caritas. Għanna teamwork inkredibbli, aħna nipproduċi u ma jqasmu jħdusib il-loġistika. Tkellimna wkoll ma' Marika Mizzi, uffiċjal tal-Caritas, li spjegat kif għal persuna li tħossha waħedha f'dawn iż-żminijiet ta' festi, is-solitudni tinħass iktar minn ġranet normali. Spjegat li apparti li qasmu l-ikel, il-Caritas jirrispondu telefonati. Hawnhekk irringrazzjat ukoll l-Uffiċċju tal-President ta' Malta li dejjem kien ta' appoġġ din l-attività permezz ta' ħelu mħejji apposta biex jitqassam u jferraħ lil dawk li jinsabu waħedhom. Is-solitudni hija ġerħa kbira u aħna għandna lista ta' nies li matul il-kampanja li kellna bdew iċemplu li jinsabu waħedhom. Illum grupp ta' voluntiera oħra jinsabu ġewwa l-head office li qegħdin jitkellmu ma' dawn in-nies li jinsabu waħedhom u anke jgwidawhom biex fil-futur mhux nifqu sal-Milied biss naraw kif jistgħu jerġgħu jieħdu il-ħajja tagħhom lura.